Insalmilkom nilqakom għal-program ieħor ta' Kuxjenza lum minn qalbi dejjem stejjer esklusivi u din id-darba se nippreżentalkom storja esklusiva ħafna. Dwar Mara għadha żgħira t'għandha 34 sena illi ftit ta' snin ilu soffrit minn kanċer aggressiv f'sidra. Iżda hija Mara ta' aspirazzjoni kbira li jien minn sempliċi ritratt meta xi ħadd introduċieni magħha qed ma' din il-mara żgur għandha storja xi tajt. U għalhekk bi pjaċir għandi fl-istudio lil Angel Delu Muscat. Għandek anke ismek inaqa partikolari, għandi wkoll il-Miren Sapjano li hija tanatoloġista, kif ukoll il-Jane Kirkop illi se tgħidilna kif mietet tliet darbiet f'ħajjitha u ġiet lura. Però storja interessanti wkoll. Illum huwa programm fejn se niċċelebraw il-ħajja għaliex meta tkun ħadd tlifha tkun taf xi ġifieri. U ħanibda bik Angel, l-ewwel ned grazzi minn qalbi li aċċettajt illi tiġi f'dan il-programm. Angel, inti għad li kien fl-2019 meta skoprew inti dek żgħira ħafna għandek żewġ tfal żgħar illi għandek kanċer aggressiv fis-sider. Kanċer ukoll infirex. Kif bdiet din l-istorja x'ġara eżatt? Mela, jiena kelli tarbija, l-ewwel tarbija tiegħi f'Jannar tal-2019 u xtaqt inti għal ħadibta s-sider. Ġara komplikazzjoni u kellha tmur l-MPICU u bdejt nipprova manwalment nibda l-ħalib tas-sider. Iżda minnaħa tal-lemin ma bidix ħireġ ħalib, allura l-midwife niftakar qalt li għal xiex ma tmurx tiċċekkja ħa naqra sidrek tagħmel ultrasound. U mort għamilt ultrasound, għamlu xi testijiet u rriżulta li kelli stage zero breast cancer at the time. Anyway, fast forward, għaddit sena u nofs, mbagħad minn stage zero sar stage two, mbagħad f'Novembru tas-sena l-oħra bdejt inħoss u ġieħ fil-kustidji, bdejt naħseb li għax qed inqandel it-tfal, għax qiegħda norqod ħażin, kienu ma jifilħux, so bdejt imwaħħalfek. Mbagħad għadda l-miliet u niftakar fl-ewwel tas-sena bil-kemm stajt nieħu nifs, għax kif in-nifs, kif nieħu n-nifs u l-kustidji jespandu, bdejt inħossu ġieħ u mort għandi tabib għamlu ċertu testijiet u jirriżulta li l-kanċer infirex ma' ġismi kollu. Mhux biss jiġifieri minn ġa s-sider, mhux għal ġa l-glandoli, għal ġa l-fwiet, għal ġa l-għadam, kullimkien l-għadam kien tant batut li movimenti normali ta' kuljum kienu qed jaqsmu li l-għadam. Spiċċajt l-isptar mbagħad? It-tabib qalli li biex nibdew trattament kellu jibbukja trattament u ovvjament kien hemm perjodu ta' stennija sakemm bdejt it-trattament u minn mindu tani id-diagnosi, eżatt, id-diagnosi, sa meta bdejt it-trattament, mort minn persuna kont b'saħħti, kont ngħix il-ħajja ta' kuljum u minn hemm bdejt ma nikolx, bluġieħ li kelli ma stajtx nikol u kull ħaġa li nikol kont skuża ntellaħħa. Allura bdejt nitlef ħafna piż, bdejt insir iktar batuta, waqaft nimxi, ma stajtx nimxi iżjed, ma stajtx nimxi. Biex jifmu aħjar, ħanitlob ir-reġija waqt li qed titkellem Angel. Filmat li bat li inti nirringrazzjak biex it-telespettaturi jifmu minn xiex bniedem jgħaddi meta kont l-isptar u kif qed tgħid inti għammu dak il-filmat u bil-kemm stajt timxi, ġifieri inti hemmhekk kont qed bagħti ħafna. Iva, li ġara li meta bdejt it-trattament, sakemm bdejt it-trattament bażikament kien ġismi beda jmur lura ħafna. Ma stajtx inpoġġi, ma stajtx indur fis-sodda, niftakar ir-raġa jirranġa l-pożizzjoni xi kont inkun ħafna ġieħ. Mbagħad kont bdejt it-trattament, bdejt il-kimoterapija. U kien hemm okkażjoni partikolari fejn kot qed iħossni ma niflaħx,
U aħna kienet l-ewwel esperjenza bħala familja tal-kanċer. U ma konniex nafu eżatt hux is-sintomi li bdejt inħoss u mis-side effect tal-kimo jew inkella xi ħaġa oħra. Allura bdejt sebt li kont da fit-tarf tal-ħajja dak bdejt tarak sejra lej dik id-direzzjoni. Ovvjament, meta t-tabib qalli li għandi l-kanċer li nfilix li ma' ġismi kollu, ovvjament, jisu s-sema waqt fuqi. Użaw xitfall żgħar. Eżatt, eżatt. U infatti saqsejtu t-tabib qatlu kemm fadal li ħajja, x'naf li l-stage 4 cancer huwa terminali, allura qatlu kemm fadal li ħajja, qalli ftit ġimgħat jekk ma tagħmilx it-trattament, qalli jew inkella jekk it-trattament ikun ta' suċċess għandna sentejn ħajja. Imma inti qedaw. Iva. Mhux tal-li qedaw hekk, tal-li lista nixtieq li r-reġija tbiddel mill-filma ta' ritratti pożittivi ta' inti kif inti llum kien hemm ritratt partikolari fuq il-Facebook tiegħek u rridu ngħidu wkoll li inti mhux tal-li alla jbirkek u l-mulej jbirkek fiqt. Tal-li għandek issa sit elettroniku ġdid, nixtieq li l-graf, nista' l-grafika jtellgħu paġna ġdida angelmuscat.com. Idħlu fiha taraw l-istorja. Ara, hemmhekk Anġel diġà isek bdejt tirpilja, però hemm ukoll ritratti tiegħek inti persuna kif irnexxielek għax inti qed li. U din il-paġna l-hekk qed tagħmilha illi inti mhux qed ngħidu minn ma jifieqx għamel xi ħaġa ħażin anzi. Imma hemm sejjer straordinarji bħal tiegħek illi inti dawwart il-paġna x'ġara x'għamilt. Mela, verifikament qabel ma l-kanċer infirex ma' ġismi kollu kont provajt trattamenti differenti, holistiċi u biddilt id-dieta, provajt minn kollox, imma l-kanċer xorta nfirex ma' ġismi kollu. Meta dan infirex, irrealizzajt jiena li speċi jiena responsabli ta' li ġara u x'ma ġarax fis-sitwazzjoni tiegħi, nemmen li kelli ħafna stress f'ħajti u nemmen li dak ikkontribwixxa għall-kanċer li jinfirex. Nemmen li stress fuq il-ġisem ovvjament mhux tajjeb, kelli ħafna riġidità, kelli ħafna idej, kelli kont ristretta eżatt ġo gaġġa. Ħajja ideali li xtaqt ngħix li kont nipprova nlaħħaq max-xogħol, nlaħħaq insajjar ikel san għall-familja, ma nħallix it-tfal jaraw televiżjoni jew inkella screen time, ħalli għax kont nemmen li huwa ta' benefiċċju għalihom, allura kelli ħajja. Kont impoġġi ħafna pressjoni fuq in-nifsi biex ngħix ħajja ideali. Iżda dak dik il-pressjoni kollha kont qiegħda nagħmel ħsara lil saħħti. U dawwart kollox, dawwart il-paġna b'dal mod, ġifieri ftaħt il-bibien? Iva, ftaħt il-bibien. Qatt it-tfal xorta kuntenti, jieklu pakkett li huwa pakkjat, jew inkella xi ħaġa li sajjart jiena mill-bidu għalihom hija l-istess ħaġa. Sakemm qegħdin jgħixu miegħi u qegħdin igawdu lili. Qabel ma ngħaddi l-istorja ta' Jane u nkellem ukoll il-Miren, inti għad li kelma li vera impressjonajtni sa qabel tħanna, kif qed tħossok illum? Aħjar minn li kont qabel. Qabel ma kont marida ġifieri, kif għandi ħansirjak ta' applawż ġabċaplek. Iva. Veru marret aspirazzjoni kbira li inti tibqa' bqajt pożittiva u issa qiegħda taħdem biex dan id-daw li inti sebt mhux qed iżommu għalik, ma tittifirxu. Iva, għax nemmen li jiena l-unika metodu li sebt li kalmani u li ikkalma il-ħsibijiet kollha li kien jkolli f'moħħi huwa il-meditation. Bil-meditation nemmen li ikkalmajt li l-nifsi u nemmen li jista' jaħdem għal kulħadd ġifieri. Miren, inti tanatoloġista, xi ġifieri tanatoloġista? L-ewwel waħda li hawn fil-pajjiż dik li hawn fiċ-ċerk u inti xogħlok jiffoka
mal-mewt, diffiċli ħafna, ġifieri inti s-servizzi li tagħti marbuta ma meta xi ħadd iħallina. Imma inti għandek filosofija wkoll, tista' tispjegali x'inhu tan-natoloġista. U kif tħares lejn il-ħajja illum għax inti fil-verità l-professjoni tiegħek hija spiżjara. Ġifieri lebt ix-xogħol. Kif tħares lejn il-ħajja llum mhux tfisser tan-natoloġista? Mela, ħanibdew nispjegaw xi tfisser tan-natoloġija. Tanatologija ġija minn kelma Thanatos. Bil-Grieg Thanatos tfisser mewt. Isimha magħha hija parti fix-xjenza fejn aħna nistudjaw fuq il-mewt. Imma biex inkun nista' nfhem aħjar, it-tanatoloġista xogħla jkun jew xogħlu li nissapportjaw nies li qed jesperjenzaw l-aħħar ta' ħajjithom fuq din l-art. U kif ukoll il-familji ta' dawn il-persuni li għadhom kemm tilfum. U kif qatt li inti kemm jien nagħmel dax-xogħol, jien sirt inħares lejn ħajja b'mod differenti ħafna. Kif? Il-ħajja ma nistgħux noħduha for granted. Kull mument huwa prezzjuż. Ejja niċċelebraw kull mument. U għanġen ma nistax nispjegalek kif ħassejtni waqt qed nisimgħek titkellem. Kellha tgħaddi minn esperjenza kera ħafna u kellha tkun fix-xifer biex tirrealizza din il-ħajja ta' ġen li ngħixu u din il-ħajja ta' stress. X'qed nieħdu minnha fil-verità? Il-ħajja prezzjuża ejja nkunu ġenwini ma' xulxin, ejja nħobbu lil xulxin, ejja ngawdu l-familja għax dik hija l-fulkrum ta' kollox. U ma nibżgħux mill-mewt għax jekk tuqgħod taħseb fuqha, kieku ma jeżistix il-mewt, kieku ma jkollniex għal xiex naħdmu biex aħna dejjem inkunu persuni aħjar, kieku dejjem ma nibqgħu immortali, ma tagħmilx differenza. Jane Kirkop, Jane, inti tajt li mitt tliet darbiet. Issa għandi kurzita, eh? X'rajt meta mitt? Rajt ħafna affarijiet u tliet darbiet differenti. Bħal ma qegħdin ngħidu għattejt aħna l-ġisem tagħna irid jispiċċa xi darba, però li jibqa' l-ispirtu kif dejjem kulħadd jemmen. Li ġara jiena fit-2017 kienet qabdilni meningitis. U spiċċajt bleżat leħquni xin qed jagħmlu li l-lumbar puncture ngħidulhom biex jaraw is-CSA x'parti mill-investigations jiena mort ġo koma. U qed nara jagħmlu li l-intervent nifflowtja fuq it-tobba. Veru. Le, ostament, ġifieri daw affarijiet fattwali. U tista' silet ngħid jiex ippjaċir meta inħoss xejn għax inti kull ma tara. Għalhekk sewwa qed tgħid x'isimha? Miren, skużani għax l-isbit nitgerfex naqra. Il-fatt huwa li aħna ġisimna huwa ġast vessel ħanejda bl-Ingliż. Imma li qegħdin nagħmlu vjaġġ, imma l-ispirtu jibqa' dawn f'kulħadd jemmen. U litteralment inti veru jiena kont fl-spirit ġifieri. U t-tieni u t-tielet darba xi ġifieri. Però ħanejlek skużani. Le, ma ħanejlek din l-istorja l-ewwel waħda l-iktar importanti. U x'rajt għax dikla li rajt l-ewwel darba li ġrali. Mela dak il-ħin jiena nara d-dawl abjad ġifieri. Jgħidwa ħafna. Iva, u very bright. U dħalt qisu ħanejdu ġo kamra oħra. Sadattant, f'dik il-kamra qed nara qed nelħ split second issek tara meta forces ta' ħajta kollha x'abert kollu ġo ħajti, just a split second. Filmat? Isek eħe, il-memorja t-ġiġiqek. Mela għandu editor tajje fil-mulej, zgur biex jgħajjerna xli. Ma biex tori, kemm il-ħajja għasigra u koll. Ġifiri, mela daf sekon, inti għettet timing ta' zmin, imma fil-fat, inti dak li tkun għamil fħajtek, apparti minnek, isu kelli xaħat mentor u beda jisirtuni l-ekċess li jina ma bdejċ nifem. Naf li. Ma xiex rajt bniedem? Eħe, bniedem jisu partejt fader, mux fader fil-ek ta' ċertu, jisu mentor ta' dawit eksot. Forba tandjan tal-Amerikan, għaw tal-Amerika ġifiri, I mean il-features. U jisu bedajtini l-ekċess li ma bdejċ nifem dak il-ħin. U ma jisu neħi li xaħġa tuqol minn ġo moħħi.
Sadattan bedajedli, għaxa diftakar, issa titmur il-level liħor. Kif mort il-level liħor, nara Anġli, nara mużika għatmas ma jtħala. U l-Anġli kif kienu? Nanġli float jaw, ultraviolet l-art, għaw light, għaw daw l-ultraviolet, jifloat jaw, u fl-istess ħin, mużika għatmas ma jtħala. U ma l-Anġli kif nara u fit-pinġija jaw? Iju, Anġli ġarbi, u zar, Anġli zar, ek. Zar. U jifloat jaw, il-mużika għatmas ma jtħala, verissimu sallum għatmas ma jtħala, il-ġmil il-ferħ li ħassej. Mela, naħseb il-ġenna kon sejra, ndi. U le kon sanajlek, u l-inferħ jietaw, u ħanajlek il-għala, l-erifsi. Għax għawek għaw id-batija, issa apparti minnek, għax di importanti, jina għallu, ċadba degli, ħanajt bl-Inglis, għax bl-Inglis, għalmin l-lingwa kienet, u ma, mux bil-fom, I mean, u b'daw jajdu li, mux izmin tijek, it's not your time, it's not your time. U ġejt l-ura. Titmur l-ura. U imma, l-uri, għandek il-free will, ġifiri, hija deċizjoni tijak, u jiena b'daw l-urta, u pjaċira, u għallunija, u għax tant kien hemm ferħ, ġifiri, u wara li b'daw vraw jikkonvinċu, u niżjed, ġabu li viżjoni, jisni, għallu li par speċjali s-sura. U nara t-tifla tijaj u għarajja. Jasra. Da, għax t-ġew għax għallu li għara xħat għalli għarajk. Għallu li mux il-ħinti għak li titla. U xħin ħaris l-ura u nara t-tifla. Aċċettajt li nerġa nġi l-ura. Sadattant, kif aċċettajt, insipruħi fuq streċe, fuq operating table. Ġejt l-ura, għazat. U daw daħlu li jisob affarji u ġejt l-ura. Kif spiċċajt fuq is-sodda, boom, ġifieri bil-grevi. Bien hemm beda tliet xhur ta' dbatija għax ninsa l-uġieħ, jiġifieri r-recovery ta' għax in-spirit in-spirit għalhekk ngħid il-ġisem mhux xejn huwa l-ispirtu aħna. U anke meta tgħid bniedem spiritus, aħna l-ġisem nagħtuka swiss tiegħu. Imma hija temm biex isu dejlu spejzju tien, imma ġewwa huwa differenti. Anġel, qed tisma' din l-istorja ta' xi ħadd li vjaġġa, vjaġġa. Jiena divra das-suġġett jinteressani ħafna għax di tal-mina jsemmu wis. Però nerġa' lura l-istorja tiegħek. Anġel, inti minn fejn sibt dan id-dawl? Għax ħankun onesta miegħek, jien kieku naħseb inkun fis-sitwazzjoni tiegħek. Naħseb minn kelim pozittiva ħafna, ma nafx kemm ma jiena soda biżejjed biex inkun nibqa' determinata, ma nafx. Minn fejn sibta din l-enerġija, din id-determinazzjoni illi int kif int illum b'dal-mod. Iva, fil-bidu ovvjament huwa xokkanti, ġismek ma jibdix jaħdem kif tridu inti u bdejt sejra l-ura bil-minuti, emozjonalment kont sejra l-ura wkoll, kelli ninfired minn mal-familja tiegħi. Nixtieq ir-reġgħet telha xi ritratti meta Anġel kienet l-isptar ukoll għax huwa xokkanti ħafna. Kelli ninfired minn mal-familja tiegħi, jiġifieri emozjonalment jiena kont imkissra totalment. U niftakar darba telha lid-deni. Ara kif kienet ta', jiġifieri qasti naraf minn kif kont għal kif int illum. Iva, telha lid-deni darba minnhom, spiċċajt l-isptar u jiena kont isni rieqda, jiġifieri ġismi rieqed, imma moħħi kien alert. U bdejt nisma' it-tobba jgħidu li qalbi tista' tieqaf. U dak il-ħin kien moment għalija li jisni indunajt li minar marrit kont edha nishti il-mewt tiegħi stess. Għax tant kont edha fidbatija immensa li kont is-separata minn mal-familja fidbatija biex timmaġinaw minn xiex kont għaddejja, immaġina l-missierek irid jerfak biex jieħdok fuq it-toilet, il-ġenituri tiegħek iridu jaħslok. Ġifiri, kont edha naqta qalbi mill-ħajja fil-verità, kont ngħid li nixtieq ngħix, imma fil-verità l-affarijiet kienu diffiċli. U mbagħad meta smajt it-tabib jgħid li jista' jkun li qalbi tieqaf, f'dak il-ħin qatt le, irrid nieqaf, irrid jien nixtieq ngħix. U dak il-moment qisu ġiet il-grinta kollha li vera nixtieq
Nishtiq indawwara dil-biċċa tax-xogħol, nishtiq indawwar ħajti u nishtiq ngħix għall-uliedi, nishtiq ngħix għall-familja tiegħi, ma nishtiq ngħix għalija nnifsi iktar milli għal ħadd ieħor, qed tifhem? Miren, inti li taħdem f'dan ix-xogħol u ridu ngħidu li ma kontx fih qabel, ma issa llum tajt li dax-xogħol tittibqa' minkejja li xogħolok sfortunatament dejjem tara tbatija biki ovvja tara n-nies qed jgħaddu mill-wieħed mill-agħar perjodi ta' ħajjithom. Imma minn naħa l-oħra, kif jirnexxilek tibqa' pożittiva x'inti iddawwar lek innifsek b'dan tip ta' spirtu inti tħobb ta' tuża ħafna illi inti trid tiċċelebra l-ħajja, ġifieri għalkemm tkunu f'mumenti ħażin, tkun trid illi meta tkun qiegħda man-nies f'sofferenza anke bħala tanatoloġista, trid tagħtihom it-tama xorta, trid tagħtihom il-paċi. Kif jirnexxilek tagħmilha? Semmejt kelma tama. Jekk ma tal-limċej minn dax-xogħol hija kemm aħna bħala bnedmin kemm importanti għalina di tama. Tama ġifieri f'kull aspett, ġifieri tama meta naraw il-maħbubin tagħna jsofru, tama biex nixtiequhom ifiqu. Meta nafu li vera vera waslu fl-aħħar tama li jkollhom mowta fil-paċi, tranquilla. Meta jħalluna nieħu gost nara il-familji mimlin tama li il-persuna għadha magħhom. It-tama kemm ikelma profonda, kemm mhu sabiħ li nittamaw u anke Anġel semmita, riedet tiċċelebra l-ħajja, riedet tittama li ħatejx ħajja ħjar għalija nfisha. U sewwet tajt ix-xogħol tiegħi huwa mdawwar b'niket ta' veru għax is-sofferenzi li hawn. Jekk ma tmiss magħhom qas kun taf kważi kważi kemm hawn familji jibatu. Imma f'dan niket kollu veru joħroġ pożittiv. Meta inti familja eżempju titlef ħansemmu omm li kienet tagħti kollox għal familja li kienet ma tiżistix kważi l-familja l-ewwel. Tant nieħu gost nara l-familja jiċċelebraw l-omm għalhekk huma mniktin. Għaliex huma tant tagħhom affarijiet bih din l-omm li huma vojta mingħajr assa, mingħajr in-nuqqas, mingħajr il-preżenza fiżika tagħha. U iktar ma jkollhom memorijiet bih, iktar ma jkollhom xi ċelebraw, sfortunatament iktar kbira d-dieqa. Imma kemm hu sabiħ li tkun fil-pożizzjoni tiegħi u tara li l-familji jiċċelebraw il-persuni tagħhom f'mument ta' dieqa hija emozzjonanti ħafna. Anġel, u ġejna, ħanibda bik, Anġel. Inti issa għandek dan is-sit elettroniku, anka Facebook, rajt ħafna posts li tikteb u ritratti, u grazzi tal-inti qed taqsam affarijiet personali ħafna, ritratti li mhumiex faċli li taqsamhom man-nies bħal ma tellajna issa, ma inti tutilizzhom dawn biex tispira lil ħadd ieħor. Allura nirringrazzjak pubblikament tal-dan il-kuraġġ kollu illi inti trid tagħmel id-differenza. Xi trid tagħmel b'dan is-sit elettroniku ġdid, forsi r-reġgħet terġa' tella s-sit, u fejn trid tasal issa llum il-ġurnata dek vera żgħira 34 sena? Mela, bis-sit nixtieq li ngħin in-nies jagħmlu bidla f'ħajjithom biex jimmaneġjaw stress li għandna tal-ħajja ta' kuljum. U nixtieqhom jagħmlu bidla, nixtieqhom jagħmlu dil-bidla biex mhux bħali ikollhom jaslu f'dak il-mument tant sofferenza. Nixtieqhom jagħmlu l-bidla f'ħajjithom. Meta b'sens ta' aspirazzjoni minn flok bil-bluġieħ, bis-sofferenza. Kulħadd għandu l-free will lilu l-ġurnata, ġifieri jekk xi ħadd jiddeċiedi ħares lura lejn ħajtu u jgħid isma' jiena ma nistax nibqa' sejjer hekk, huwa importanti għan-nies li jindunaw li sitwazzjoni ta' stress ma tistax tkun għal żmien twil għax inkella l-ġisem
ha joħroġ kanċer u martiħor. Allura nixtiqhom, nixtieq li n-nies minn sens ta' aspirazzjoni ibidlu ħajjithom u jippruvaw jikkalmaw jikkalmaw lilhom infushom biex ikollhom ħajja aħjar u ikollhom dak li jixtiqu f'ħajjithom bażikament. Jane, mort tliet darbiet, mort għall-ħajja l-oħra, erġajt ġejt fil-qasir. Illum xi tfisser għalik il-ħajja? L-ewwel nies minn hemm ġibt messaġġ ġifieri global, I mean qabel ġejt isu xi ħadd qalli il-ħajja hija kif qed tgħid tama, imħabba, issewwa u l-verità u kompassjoni. Aħna sfortunatament insejnihom daw il-valuri, il-ħajja hija qasira kif qed ngħidlek aħna kull manna ġisebu ħadd ma jieħu xejn miegħu. Għax x'kien tkun hemm fuq tara tgħid tara jien ħallejt kollox warajja. Jiġifieri il-materjaliżmu mhuwiex li dak issa kif naqbel ħafna miegħek, ħafna minn dak tliet darbi ta' xi kelli busy life u very hard life għax itluftlhom miżajra wkoll li stress huwa kif qed tgħid inti eżatt il-dada xejn ilu. Il-fattur. Il-fattur u huwa veru għax jiena l-ġrali kollu mħabba l-istess. Infatti jiena kont meta għattini darba li mit kont il-Ġappun, id-darba kont konxa, jiġifieri dak il-għal tlift minn sensi, dak il-għal kont konxa, rajt il-mami tiegħi waqt labora xejna l-Ġappun tani kont biex xogħol delegation u stress. Jiġifieri u t-tielet darba li ġara li wara l-COVID huwa komplikazzjoni ta' dak li ġara u rġa' leħquni fl-aħħar. Jiġifieri jiena nidhom ħajja hija bullet train, taħlu xħin, għejxu d-mument u toqgħodu x'tinfiskaw u tiffittaw fuq ġlied ta' wkoll affarijiet li ħassa daħlu l-ħin u l-enerġiji tagħna f'affarijiet speċjalment li mhumiex daqshekk. Il-ħajja qed tgħidlek jiena llum qed niġri għax jiena ħallet għandi xogħol dal-axar il-li għaxar xurji biex bieċajt rikaveri l-axar palma ta' finti barija. Allura, għalissa nissa għaddi isa l-bullet train, tante ma' affarijiet u ma' reċ taħliħin li jisa, kif għalet il-moment li taħliħin, għalġ il-ħajjet lek, f-sekonda u rewni, kem ħajja l-għazza. Għax naqoddu neddu life is short, ma' mux ġast il-klixieħ. Irridu nemnuwa. Irridu nemnuwa. Ġejn Kirkop, Anġel Delu Muscat, il-website anġelmuscat.com. Miren Sapjano, grazzi il-kol fl-imkien entuni nwaslu messaġġ tant sabiħ barra li l-ħajja hija sabiħa vera diffiċli l-ħajja, speċjalment minn bħalissa qiegħed l-isptar inselmilkom. Dawk illi forsi bħal Anġel għaddejjin minn momenti kiefra, nixtieq illi nofru talba lilkom. Imma fl-istess waqt ejja nipprezzaw il-ħajja u jekk aħna qegħdin tajjeb bħalissa ejja ma natilfux ħin kif qalet Jane. F'affarijiet bħal ġlied, affarijiet li jistgħu jissolvew il-paċi ħafna sbaħ mill-ġlied. Ipprovaw sibu triq tan-nofs. U ta' tuxkas un bat, jek xaħat ti prova jweġġa, ki prova mur il-bot, jenek namel, biex ma tweġġax u ti prova tinsa. Grazzi ħafna il-lum id-direttur Lizio Farrugia, grazzi l-kru kollu ta' Kuxjenza, grazzi l-kom il-telespettaturi, nixtieqkom li tkun prossegwu l-paġi ta' Facebook ta' Kuxjenza u Instagram. Jien, ankun ma'kom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi li segwu b'tant passjoni dan il-programm. Inkun ma'kom il-ġimgħa d-dieħla u grazzi.